ħoxna, baqra, ħanżir. Dan hu wħud mid-diskors li tisma' waqt li tkun mixja fit-triq għall-affarijiet tagħha min nies li naqqas biss tkun taf jew qatt rat f'ħajjitha. Dan kollu minħabba l-piż żejjed tagħha. Din l-istorja ta' Selina Ġus li minn mindu kienet żgħira kienet tisma' dan it-tip ta' diskors li jweġġa' tant li inkonxjament kienet daħlitha f'moħħha li jiġri x'jiġri tort tagħha għax ħadd ieħor ġela tħossha barranija f'ġisimha stess. Net News tkellem ma' Selin. Dejjem isek titturi li inti all-right u li inti b'saħħtek. Fil-verità għandha tkun waħdek. Il-weġġa xorta tħossha. Allura ovvjament by time di bdiet taffettwani sew is-self-esteem u kollox. Imma issa wasalt fi żmien li din għamilha wkoll biex ukoll nuri li jien kapaċi nkun aħjar ukoll. Kien ftit ta' xurilu meta iddeċidiet li tbiddel ħajjitha hekk kif il-piż żejjed kien qed jaffettwa lil saħħitha. Kelli problemi f'saħħti, mort għand it-tabib u qalt li għandi bżonn nagħmel bidla issa u kelli nagħmilha minħabba saħħti primarjament. U deċidejt li nibda bil-mod dan il-vjaġġ wara ħafna snin, ovvjament kelli naqleb il-lifestyle kompletament, ma deċidejt li għadni żgħira so rrid nagħmel xi ħaġa issa qabel ma jkun tard wisq. Iżda minkejja li kemm il-darba semet kliem li jweġġgħu fil-konfront tagħha, jisabet il-kant li jena tinsa dak li jsewdilha qalbha. Nħossni l-iktar mod nesprimi lejn nnifsi bil-kant u naħseb huwa mod ta' kif tistrieħ minn din id-dinja u naħseb kienet dejjem alternattiva biex naħrab mid-dinja ta' madwari. Ma jistax jonqos li Selina ddiet messaġġ lil dawk li jgħiru lil ħadd ieħor bid-difetti anke jekk dawn isiru b'ċajta. Ovvjament nqogħdu attenti ħafna għax mhux kulħadd jista' taffettwa l-istess mod, hawn min joħodha ħażin ħafna li saħansitra sfortunatament tillidja għal ħafna affarijiet serji bħal suwiċidji, ngħidhom dawn affarijiet huma veritajiet. Ġifieri noqogħdu attenti niżnu l-kliem għax il-kliem jista' jfarrak u jista' jibni. Selin saħqet li tinsab determinata u insistiet li din il-ħidma ċertament il-qudiem se tissarraf f'ħajja aħjar. Don't you bring me down today.